Aktar deputati nazzjonalisti qed jgħidu li ma kinux jagħmlu bħal Mario De Marco anke jekk imbagħad jiddefenduh. Mario De Marco għamel snin ma Pola Mifsud Bonnici li bħal De Marco tikkontesta l-ewwel distrett. Huwa importanti li kull min jagħmellek ix-xogħlijiet Tagħmel bħalu inħallas għal kull xogħol li jsir li tinkwetax. Imbagħad Mifsud Bonnici provat tiġġustifika lil De Marco billi qalet li ħallas għax-xogħol. Dan 5 snin wara. terfa' responsabilità ġifieri Mario De Marco. Naħseb ħallas Biex tipprova tiddefendi lil viċi kap, Mifsud Bonnici dawret il-kanuni fuq Ian Borch. Bid-differenza li Ian Borch ippubblika min jeddu kuntratti u rċevuti tax-xogħol fuq id-dar tiegħu. mela, Ian Borch għad għandu dan il-kuntratt ta' appalt u qal li se jkun qed jħallsu meta jispiċċa x-xogħlijiet. Mario De Marco għamel l-istess, mhux hekk? 5 snin wara. Għax kienu għadhom għaddejn ix-xogħlijiet, iva, mela Għax ġiżvelat il-kontijiet fil-Panama ġifieri ta' Sledden. dikjarazzjoni sħiħa illi hija ċara u tonda illi x-xogħlijiet kienu għadhom għaddejn. Bid-differenza ta' Ian Borch, Mario De Marco u Beppe Fenekadami ma ppubblikaw xirċevuti għax-xogħol fuq id-dar tagħhom. B'dan tal-aħħar ma joqgħodx lanqas għal tax audit.